Għandna gvern li jemmen fiktar libertà tal-espressjoni u oppożizzjoni li temmen finqas libertà tal-espressjoni. Dan saħqu l-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici meta fil-Parlament it-tlieta kompla id-dibattitu fl-istadju ta' kumitat dwar l-abbozz ta' liġi 113 propju dwar il-libertà tal-espressjoni artistika. L-abbozz jaġġorna liġijiet meqjusa arkajki waqt li jtejjeb il-protezzjoni tas-setturi vulnerabbli fis-soċjetà skont l-aqwa prattiċi Ewropej. Fost oħrajn jagħmel reat kriminali serju l-att magħruf bħala revenge porn, kif ukoll il-pornografija estrema, waqt li jneħħi minn reat kriminali il-vilifikazzjoni ta' reliġjon. Kienet din il-klawżola li esponiet id-distinzjoni bejn gvern li ħares il-qudiem u oppożizzjoni maħkuma minn eruq konservattivi li jridu joħonqu l-libertà tal-espressjoni artistika. Distinzjoni li dwarha tkellimna mal-Ministru Owen Bonnici. Fil-fema tiegħi l-abbozz li għamilna l-bira kien wieħed importanti ħafna illi immarka distinzjoni bejn il-gvern u l-oppożizzjoni. Għandna gvern illi qed ibiddel il-liġijiet biex jagħti iktar drittijiet ċivili u jwessa l-libertà tal-espressjoni u oppożizzjoni li sal-aħħar baqgħet tivvota kontra partijiet importanti ta' dan l-abbozz illi huma kruċjali biex pajjiżna jkompli miexi il-qudiem. Intant issa jonqos biss it-tielet u l-aħħar stadju biex l-abbozz ta' liġi tidħol fis-seħħ bil-Parlament mistenni japprova l-liġi li se tieħu l-pajjiżna fis-seklu 21.